Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddikjara li lesti waqqa l-kawża ta' libel li fetaħ lil blogger Daphne Caruana Galizia dwar il-gidba Igrant. Dan kemm il-darba il-familja ta' Caruana Galizia taċċetta l-konklużjonijiet tal-inkjesta Igrant li ċertifikata bħala gidba. Il-Prim Ministru qal dan fil-qorti meta l-ħamis filgħodu xedt f'kawża ta' libel li fetaħ lil Caruana Galizia l-għada li allegat lill-kumpanija Igrant ta' Martu Michel. Fil-bidu tas seduta, Dr. Muscat sostna li x-xew ewlenija tiegħu mhix li jirbaħ il-libel, iżda biss li tintqal il-verità li din kienet gidba, madankollu il-familja ta' Caruana Galizia irrifjutaw it-talba. Dakinhar tal-pubblikazzjoni tal-allegazzjoni, il-Prim Ministru permezz tal-avukati tiegħu talab biex il-Maġistrat tal-Assa jagħmel inkjesta dwar dawn l-allegazzjonijiet. Qal li waqt li kienet frustanti li l-inkjesta ħadet fit-tul, il-Maġistrat Aron Buġeja għamel xogħol breqqa kbira u sostna li kull min ma jaċċettax ir-riżultati tal-inkjesta li ddeterminat b'mod ċar li Igrant mhix ta' xi membru mill-familja Muscat ma jridx jaċċetta l-verità. Waqt li għamel elenku tal-konklużjonijiet tal-inkjesta qal li l-Maġistrat inkwerenti sema xhieda ta' 477 persuna fosthom ix-xhieda ta' Caruana Galizia li qal li kkoperat mal-qorti. Huwa kwota wkoll esperti tal-qorti li analizzaw is-software tal-Bank Pilatus sa mill-ewwel jum tal-operat tiegħu f'Malta fejn ma nstab xejn li jikkonferma l-allegazzjonijiet li saru. Ikkwota b'mod dirett l-esperti barranin fl-inkjesta li analizzaw għal darba tnejn id-Declaration of Trust li ppubblikat Caruana Galizia fejn instab li l-firem fuqha kienu ġew iffalsifikati. Mill-konklużjonijiet tal-inkjesta kwota wkoll ix-xhieda kontradittorja bejn Caruana Galizia u Marija Efimova. Caruana Galizia kienet ċedet li Efimova kienet fil-pussess ta' dokumenti li rriżulta li ma kinux jeżistu. Qal li din il-gidba inbniet fuq dokumenti folots bil-partijiet involuti waħlu f'xulxin u ħadd minnhom ma rid jerfa' responsabilità ta' din il-gidba. Emozzjonat, il-Prim Ministru qal li din il-gidba saret biex tħalli marka personali fuqu u fuq familtu. Qal li meta ħarġet l-allegazzjoni il-pajjiż daħal fi kriżi kbira. Esprima id-dieqa tiegħu li tfittxija dwaru jew martu fuq l-internet twassal għal dawn l-allegazzjonijiet u għalhekk qal li fetaħ il-libel. Il-Prim Ministru qal li fil-politika jrid ikollok ġilda xierfa u dan jidher fih anke mill-ftit libelli li fetaħ għax qal li dejjem hemmen li hu suġġett tal-kritika. Qal li kieku kellu jiftaħ libel għal kull ħiel ta' libel kien ikollu joqgħod il-qorti. Qal li l-livell ta' tolleranza tiegħu kien għoli ħafna iżda din il-gidba kienet inaċċettabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.